Għaddej b'ritmu maġġel ix-xogħol fuq ċentru akwatiku u sportiv ġdid fir-Rabat Għawdex. Ix-xogħlijiet fuq dan l-ewwel kumpless u akwatiku fil-qalba tal-Gżira Awċija wasal fi stadju importanti. Dan intqal waqt żjara li għamel fuq il-post il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri. F'dan is-sit ta' madwar 5,000 metru kwadru tlestow diversi xogħlijiet. Issa li x-xogħlijiet biex ngħidlek strutturali, x-xogħlijiet tal-konkretu malesti bdew ukoll issa x-xogħlijiet ta' tisqif propju ta' fuq il-pixxina li rridu ngħidu li qegħdin isiru b'sistema kompletament ukoll ġdida għal pajjiżna, sistema ta' trusses li propju qegħdin jitwaqfu hawnhekk li ser ikunu mbagħad is-saqaf tal-istess pixxina. Il-Ministru Clint Camilleri saħaq li minn dan il-proġett se jgawdu minnu l-Awċin. Dan fil-waqt li se jtaffi l-iskariġ ta' bosta atleti Awċin tal-water polo hekk kif ta' kuljum jaqsmu lejn Malta għat-taħriġ. Dan l-investiment massiġġ se jinkludi pixxina ta' daqs Olimpiku. Il-Ministru għal-Għawdex saħaq li dan il-proġett huwa kruċjali għal qasam sportiv f'Għawdex u se jkun sors ewlieni għad kabbir ekonomiku. Dan hekk kif se jkun qed jiġbed atleti u gruppi internazzjonali lejn Għawdex.